Ir-regol il-ġodda kontra l-pornografija ta' tfal ser jibdew japplikaw fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Biħsieb li jkunu evitati aktar reati, il-Parlament Ewropew adotta struzzjonijiet dwar it-tul tas-sentenzi għal dawk li jinstabu ħatja u dwar kif għandhom ikunu protetti l-vittmi. Id-direttiva tistabbilixxi kemm għandha tkun il-minimu tal-pjena għal madwar 20 reat kriminali. Inklużi hemm reati minn persuni f'pożizzjoni ta' awtorità fuq it-tfal, dawk li jgħixu ma' tfal u anke l-każi ta' abbuż fuq tfal b'diżabilità fiżika jew mentali. Min iġiegħel bil-forza li tfal biex jagħmlu qatti illi ma jridux ser jibda jeħel mill-anqas 10 snin ħabs. Jekk wieħed jieħu u jxerred pornografija ta' tfal ser jibda jeħel mill-anqas 3 snin, filwaqt li min jixtri dawn l-istampi fuq l-internet ser jaffaċċja mill-inqas 12-il xahar ħabs. Li wieħed jittanta tfal fuq l-internet biħsieb li jkollu x'jaqsam magħhom ukoll ser isir reat. L-istati membri ser ikollhom sentejn ċans biex japplikaw ir-regoli l-ġodda f'pajjiżhom. Il-pajjiżi ser ikollhom jassiguraw ukoll li jitneħħew siti bil-pedofilija u jekk dan ma jkunx jista' jsir iridu jimblukkaw l-aċċess għalihom. Barra minn hekk persuna li tinstab ħatja ta' abbuż sesswali ta' tfal ser titwaqqaf milli taħdem ma' tfal mhux biss f'pajjiżha iżda fl-Unjoni Ewropea kollha.